Id-deputat nazzjonalista Mario De Marco kien konxju li kumpaniji li ħadmu ma' Progress Press fuq reklamar fuq magazines allegaw li l-kumpanija responsabbli mill-pubblikazzjoni ta' Times kienet qed titlob iżjed flus fuq ċifri mhux veritieri ta' stampar ta' kopji ta' rivisti u pubblikazzjonijiet oħra. Dan ħareġ minn artiklu fuq Lavin Malta, is-sit li rrapporta li l-kumpanija ta' Times kienet tbieħ reklami fuq pubblikazzjonijiet fuq rivisti u tagħti ċifri ta' kopji stampati ferm iżjed minn dawk li fil-fatt kienu jiġu stampati. Il-Lavin Malta rapportat li l-kumpaniji li kienu jirreklamaw fuq pubblikazzjonijiet tal-kumpanija ta' Times kellhom l-għażla li anki jipprovdu xi prodotti tagħhom u dan kien anki iwassal għal prezz ogħla tar-reklam. Naturalment dawn il-kumpaniji kienu jagħtu n-numru tal-prodotti li kienu se jitqasmu mal-pubblikazzjoni kif mitlub mill-kumpanija tat-Times li iżda peress li ċifri kienu ferm inqas ta' dawk imsemmija, il-kumplament tal-prodotti li suppost kienu jkunu mar-rivisti kienu jispiċċaw jintremew. Sors mas-sit li rrapporta din l-istorja qal li Progress Press tat-Times kienet titlob mal-35,000 tip ta' prodott, iżda l-beħ fil-pubblikazzjonijiet mas-Sunday Times kienu ferm inqas. Il-kumpaniji li kienu jirreklamaw mal-magazines li kienu joħorġu mas-Sunday Times kienu jintalbu jħallsu reklam fuq 40,000 kopja, iżda fil-fatt iċ-ċifra kienet tkun ferm inqas, b'sorsi jsemmu ftit iżjed minn nofs ta' dak li kienu jintalbu iħallsu għalih. Fit-tweġiba li ta' Mario De Marco li daħal fil-każ bħala avukat f'isem Progress Press qal li hu jinsab marbut bil-konfidenzjalità. Bit-tweġiba għal dak rapportat li l-kumpaniji li reklamaw ma' Times bdew jitolbu tnaqqis fil-ħlasijiet, De Marco qal li l-kumpaniji jistgħu jitolbu tnaqqis fil-ħlas għal diversi raġunijiet. De Marco huwa wieħed mill-5 membri tal-Kunsill tal-Fondazzjoni Strickland li hija shareholder ewlieni tal-kumpanija tat-Times, Allied Newspapers. Intant il-kap tal-operat tal-Allied, il-kumpanija l-oħra tat-Times, Alex Gallia, u ċ-chairman Paul Merċieqa saħħu li r-rapport tal-Lavin Malta huwa malafamanti u mimli eżattezzi u insinwazzjonijiet. Iżda Robert Horney Strickland li għandu 13% tal-isħma fl-Allied saħħa li qed jitlob spjegazzjoni mill-amministrazzjoni tal-kumpanija tat-Times dwar dawn l-allegazzjonijiet. Is-sit Lavin Malta ħareġ b'din l-istorja fuq it-Times wara li ftit tal-ġimgħat ilu it-Times kixfet li Chris Perigin, illum strateġista tal-kap nazzjonalista Bernard Gregg, għad għandu kontroll enormi fil-Lavin Malta u saħansitra għadu ma beħx l-isħma tas-sit li waqqaf.